Meta ninsabu biss ftit jiem qabel l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u dawk tal-Parlament Ewropew, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn laqqa lill-ġurnalisti biex suppost jurihom ix-xogħlijiet li qed isiru fuq is-sit tal-ground ta' Paċegrasso. Il-Pawlisti ilhom jistennew dan il-proġett is-snin hekk kif aktar minn 5 snin ilu kien hemm l-applikazzjoni għal dan il-ħabb quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar u sen ilu l-Ministru kien qal li fi żmien 3 snin u nofs kellu jkun lest. Imma Donnu Fearn jinsab friżat fi żmien, hekk kif l-ġurnalisti preżenti reġa' qalilhom li l-proġett se jkun lest fi żmien 3 snin u nofs. Net News żar il-post propju jumejn biss qabel din l-istadina u stajna ninnutaw l-istat tal-mistħija li tħalla fih dan is-sit, batta karozzi bla pjanċi li deru mormija hemm, kif ukoll ammont ta' żdingar u skart mormi. Xejn ma jindika li f'dan il-ground qed isiru xi xogħlijiet maġġuri bħalissa. Madankollu wieħed ma jistax eskludi li fil-jiem li ġejjin hekk kif joqrob iktar jum l-elezzjoni, wieħed jibda jara ftit iktar moviment fuq dan is-sit biex il-Pawlisti jerġgħu jingħataw l-impressjoni li daqs se jkollhom iċ-ċentru tas-saħħa li l-Gvern suppost soċjalista ilu tanti wedhom.